Wara li ħata fil-Partit Laburista fidejhu dawru f'moviment li jġib ismu, wara biss 7 snin Muscat issa qed ikun akkużat li qarraq b'dawk kollha ta' madwaru u dawk li fdawh biex imexxi lil Malta. Fl-aħħar fil-fatt jum wara l-ieħor, Joseph Muscat inqabbad f'sensiela ta' gideb. Fost l-oħrajn Muscat ħeba l-biberija tiegħu ma' Jurgen Fenech tant li stiednu għal riċiviment esklusiv ta' luq sninu. Ħeba li għas-safra ma' Keach Kembri għat-tix tas-sit tal-Bank Pilatus kien hemm ukoll l-imprenditur Jurgen Fenech. Muscat ħeba wkoll diversi rigali li rċieva matul iż-żewġ leġislaturi u li jiswew l-eluf ta' euro, fosthom arloġġ li kien jiswa 20,000 euro u li llum jiswa ferm aktar u set time bit ta' valur ta' madwar 5,800 euro. Meta nqabad, Muscat ipprova jwaħħal fil-Prim Ministru ta' qablu u qal li qatt ma sab reġistru tar-rigal. Salada kien diġà mgiddeb meta ġie ppubblikat reġistru tar-rigali sa lejliet l-elezzjoni tal-2013. Imbagħad reġa' vvinta skuża oħra u allega li t-tim li ħadem biex pajjiżna daħal fl-Unjoni Ewropea ukoll irċieva arloġġ bħal tiegħu. Din kienet gidba wkoll. In-negozjatur ewlieni għad-dħul ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea, Richard Kakija Caruana u l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jixtu kategorikament din l-istqarrija. Il-familja tal-President Emeritus Edi Fenech Adami qalu li ma jafux b'arloġġ ta' dan it-tip, filwaqt li sorsi irrifhem tal-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi ukoll ċaħdu li huwa rċieva arloġġi bħala rigali. L-ewwel Kummissarju Malti għall-Unjoni Ewropea Joe Borg ukoll ċaħad. Iżda dawn mhux kollox. Jidher li Muscat saħansitra qarraq bin-nies fuq il-midja soċjali. Fil-fatt tal-aħħar snin, Muscat kien meqjus bħala l-iktar politikant Malti li kellu followers fuq il-profil tiegħu ta' Twitter. Madankollu, is-sit Lovin Malta kixef li aktar minn nofs tal-followers ta' Muscat huma folot u mixtrijin. Fil-fatt, minkejja Muscat jidher li għandu 73,000 followers, fil-verità huma biss 33,749 follower li huma veri. Il-kumplament huma profili nħolqu apposta. Dan ifisser li 54% tal-followers tal-Prim Ministru Muscat huma kollha folot. Al kontrarju, 95% tal-followers tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija huma kollha ġenwini. Fil-fatt, il-persentaġġ ta' Muscat huma meqjus bħala wieħed baxx ħafna meta kkumparat ma' politikanti Maltin oħra, hekk kif fil-maġġoranza tagħhom jgħoddu iktar minn 90% ta' followers ġenwini. Mhux tal-li hekk, anzi Muscat għandu iktar followers folots fuq bażi ta' persentaġġ milli għandhom politikanti internazzjonali, fosthom Donald Trump, Barack Obama u Boris Johnson.